Nistieden issa lil Evelyn Vella Brincat. Evelyn Vella Brincat se tkun qed taqsam magħna esperjenza li għaddit minnha fil-ġlieda kontra l-kanser. Evelyn hija mistiedna ta' dan il-Kunsill Generali. Signora President, Aziz ta' u sħab il-Kunsilliera, is-suġġett li għażiltin ma tantx sabiħ. Qegħdin proprju fl-aħħar ġurnata tax-xahar ta' Ottubru, ix-xahar dedikat għall-arfin tal-marda tal-kanċer. U fil-qosor nixtieq nirrakkonta l-esperjenza tiegħi. Ħames snin ilu mrat b'din il-marda kera, ġiet fuqi bħal sajjetta fil-pnazzi u ġieħ insapportabbli u l-aħbar li ma kienx fadalli aktar minn 8 ġimgħa ħajja. Kont għadni żgħira wis biex immut ta' 44 sena. Iżda din kienet ix-xorti li missitni. Imma kif forsi ndunajtu, għadni hawn. Nirringrazzja l-Alla li sibt il-min ma qatax qalbu minni daqshekk malaj u għamel minn kollox biex jisalvani. Kien grazzja l-mediċina moderna li kienet għadha ftit aktar minn esperiment u b'ħafna dedikazzjoni mit-tobba li kkurawni. Ma dan ma nistax ma dawn ma naqsitx id-determinazzjoni tiegħi li nara lill-uliedi jikbru. Il-kura ħadtha fis-sptar privat għax sa dak iż-żmien il-mediċina importanti li kelli bżonn nieħu ma kienitx għadha fuq il-lista tal-mediċina li tingħata fl-isptar tal-gvern. Il-kura swiet għexieren ta' eluf ta' euro li għaliha ħalsu l-familjari tiegħi u sib tajnuna wkoll mill-Community Chest Fund. Meta ġejt ftiegħi bdejt naħdem biex din il-mediċina tingħata għarfien, mhux għalija, għax sa fejn naf jiena din il-mediċina tista' titieħed darba biss. Ċerta li mhux mertu tiegħi biss, imma fik Aziz Prim Ministru, sibt il-min kien lest jismani. U l-lumu ta' soddisfazzjon kbira lija li din il-mediċina qiegħda tingħata il-min kull min għandu bżonna fl-isptar tal-gvern. Ta' dan, Sur Prim Ministru, jien nirringrazzjak għan-nom ta' kull min jiġi bżonna. Nitkellem fuq il-mediċina herseptin li għalkemm jien nafsew kemm tiswa flus, il-gvern sab il-mezzi biex inkludiha mal-lista twila ta' mediċini li jiena taw b'xejn, għalkemm ir-riżorsi ta' pajjiżna huma limitati ħafna. Kura bħal din twassal familji sħaħ f'xifer il-faqar għax min ikun f'xifer il-mewt ikun lest jiddejjen biex jifieq. Ftit ħafna huma dawk li kollhom dawn il-flejjes taħt l-imħadda biex jħallsu għall-kura li kollhom bżonn. U l-marida tistejqer u tistejqer mhux tfiq. Spiss ikollha terġa' tmur taħdem biex tgħin tħallas l-ispejjeż li tkun daħlet fihom hi u ta' madwarha. Issa Aziz Prim Ministru ħa nagħmel daqsxejn wiċċi u nitlob li tingħata xi forma ta' relief, tax relief, li l-min jerġa' jibda jaħdem għal din ir-raġuni. U li ma jkunx benifika mis-servizzi soċjali ta' pajjiżna għal ħlas tal-kura bħala jnuna biex jinsefa ftit mill-pis. Ta' min jifaħħar l-isforz enormi li sar mill-gvern fil-qasam tal-prevenzjoni tal-kanċer tas-sider permezz tal-programm ta' screening li beda s-sena l-oħra u l-proġett tal-bini tal-isptar dedikat għal marda irrida tal-kanċer. Kull ħajja li tiġi salvata permezz ta' dan kollu hija ħajja salvata grazzi għal min kellu l-kuraġġ jinvesti flus il-poplu Malti biex jingħata dan is-servizz. Nawgura li l-gvern jkompli miexi il-qudiem b'kuraġġ u determinazzjoni f'dan il-qasam. Illum nirringrazzja l-Alla il-kondizzjoni tiegħi tinstab sabli. Tista' tgħid li qed ngħix kważi ħajja normali. U għadni etna til-kontribut tiegħi fiħdan il-Kunsill Lokali. Ħames snin ilu ħadd ma kien jaħseb li kont se wassal sal-elezzjoni li kien jmiss. Alli ġejja biħseb li nkun għadni hawn. Grazzi ħafna. Grazzi Evelyn. Nirringrazzjak ta' din l-esperjenza li qisamt magħna. Ovvjament hija esperjenza ta' uġieħ imma fl-istess ħin ta' kuraġġ.